L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżadora ta' Beauty ta' taslima għal xari, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwiefer u Buzzka tan-Naxxar għall-Ilbiesi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Eżis telespettaturi nilqakom għat-tielet programm Il-Verità. Il-Verità li huwa dwar il-kelma t'Alla u dwar Alla x'jagħmel f'ħajjitna, dwar l-esperjenzi tiegħi u ta' ħaddieħor biex inxandru dil-pożittività lilkom. Il-għala jiena li tarawni bid-bissima anki meta nkun fil-qiegħ. Dan sa wassalulkom illum sa nkun waħdi, mhux se jkolli mistieden, ħalli nagħti wkoll it-testimonjanza tiegħi għax niskanta. Meta nitkellem dwar il-kelma t'Alla tant hija vasta li hemm tant xi tgħid u sa nkompli wkoll fuq il-maħfra. Biss qabel xejn nixtieq infakkarkom li jien għandi paġna fuq Facebook Il-Verità. Min jixtieq jistaqsini xi affarijiet jew xi ħaġa li nkun irrid ngħid dwarha waqt il-programm ibatuli messaġġ hemmhekk. Kien hemm xi ħadd ukoll qal li inti bliema awtorità ixxandar il-kelma. Awtorità jtilna meta aħna nitgħamdu kbar u jinżel l-Ispirtu Santu fina għax naċċettaw il-Kristu bħala situ salvatur tagħna, nistqarru dnubietna. Il-passat jinħafer u narġaw nitwildu mill-ġdid. Narġaw nibdew paġna ġdida ngħidu jien. Il-passat ikun inħafer. Minn dak il-ħin ngħidilkom jien il-verità l-sieni ma setax jieqaf għax dal-ferħ bis-saħħa tal-Ispirtu Santu li jkun ġo fija li jien it-tempju tiegħu għax Alla li huwa Spirtu ma jeżisti fl-ebda ħaġa li hija magħmula mill-bniedem imma jrid jgħix fina aħna l-bnedmin li aħna konna l-edewwa tiegħu imma bis-saħħa ta' Kristu sirna it-tfal tiegħu. Araw xi ġmiel. Issa jien minn dak iż-żmien il-mulej dal-ferħ ridni naqsmu magħkom. Meta minn dak il-ħin insiru ambaxxaturi ta' Kristu. U allura għalhekk dan il-programm il-mulej jipprovdijuli biex inxandrilkom dan il-ġmiel li Alla jrid iwassalkom permezz tiegħi. U fil-fatt nixtieq naqsam magħkom dejjem tinsewx iġibu l-Bibja ħdejkom ħalli titgħallmu tiftħuha u tiskopru flimkien miegħi x'hemm miktub il-ġmiel. U ta' dan intikom xi dajjin ukoll. Di qiegħda f'Efesin kapitlu 4. Min vers 7. Lil kull wieħed minna Alla tagħna l-grazzja skont il-qies tad-don ta' Kristu. Jifieri jkollna don mingħand Kristu lil dawk li jemmnu fih, iqassamhomna. U għalhekk tgħid l-Iskrittura tala floli jassal l-irsiera ta' doni lil bnedmin. Tela xi jfisser dan għajli u niżel ukoll fl-inħawi l-aktar tisfel tal-art. Il-għala l-aktar tisfel tal-art għaliex Ġesu fuq is-salib sar l-iktar ħaġa miskerħa, sar saħta għalina u f'dawk it-tliet ijiem mar l-isfel, misfel mar għalina biex jiftħilna l-bibien u hekk rebaħ l-infern ħalli nkunu nistgħu issa ngawdu
il-ġenna miegħu, l-eternità miegħu, għal dejjem, u mhux l-infern. Araw xi ġmiel. Mela, dak li niżel huwa dak li tela fis-smewiet kollha biex jimla kollox, sintendi għax Alla. U huwa tal il dawk xi wħud ikunu apostli, lil xi wħud profeti, lil xi wħud evanġelisti kif jiena jien għax inxandrilkom l-Evanġelju, lil xi wħud rajja u mal-min hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu, il-qaddisin ħajjin. Min hawn iridu nsiru qaddisin, jien skont il-kelma tal-Alla waqt il-programm norikom, jien nissejjaħ qaddisa skont il-kelma tal-Alla. U għettilko anka fl-ewwel programm mhux għax għandi xi raġġiera, mhux għax jiena perfetta, imma x'ħallas għalija Ġesu. U bis-saħħa li jien għandi l-fidi fih, jiena naf li sejra l-ġenna. Imma rrid nobdieħ, mhux nagħmel li rrid. Għalilna biex nimxu waraj, nieħdu s-salib, is-salib u nimxu waraj. Nimxu waraj kif? Billi naraw xi jrid jgħidilna bil-kelma tiegħu, li hu stess huwa l-kelma. Araw xi ġmiel. Imma qabel ma nkompli, ħalli nkompli fuq il-maħfra, fuq it-tieni programm li xandar il-ġimgħa l-oħra, għax huwa suġġett delikat ħafna u nixtieq naqsmu magħkom kif suppost għax hawn min jgħidek u min jgħidek u ma nafux il-verità. Mela, imma qabel xejn ħanaddu għal dan il-feature. One of the biggest reasons people have a hard time believing in God is because they wonder if God does exist, why do bad things happen? We live in a world full of hate, war, pain and disease. And there's so much suffering in the world on a global scale. And personally, we've all experienced loss and hurt in some way or another. And we've all found ourselves asking God, why? And even people who don't believe in God ask him why when something bad happens. So, why do bad things happen? God gives mankind free will. He gives people the ability to choose. He doesn't want us to be mindless robots that only know how to do good. But unfortunately, this free will has been abused, and mankind has been the cause for many worldwide problems. We hear about poverty and starvation, and then blame God for not doing something about it. But actually, research tells us there's enough food on this planet to see every person fed in abundance. But also, there's enough money to see every person live a life of great wealth. It is a fact that there are more resources than we need, and yet we blame God for the bad stewardship of mankind. We also ask God, why is there war? And yet it's mankind who started wars, not God. Humanity makes a mess, creates tragedy, and then asks God why he let it happen. We want free will, to be able to reject God. Then we expect God to dictate our decisions and force everyone to do good. Also, it means if God exists, then Satan exists as well. We find it hard to imagine Satan being real. We see him as this fictional character, this big red man with a goatee. But when we see the evil in our world, it's not so hard to believe in the existence of Satan. The Bible says that Satan wants to steal, kill, and destroy. Satan is the one who wants to bring pain and suffering into our lives, not God. You might be going through something right now that seems too much to bear. It's one of the greatest storms you've ever had to face. Let me tell you this, God did not send it your way. And in fact, he wants to help you. The ironic thing is, when something awful happens, we blame God and push him away, when actually, God is the very thing we need in that situation, the one who will comfort us and carry us through. Picture this, a little girl is running in the park. She falls over, scrapes her knee and is bleeding. Her dad rushes over. He picks her up, wipes her wounds and comforts her. Was the pain she felt her fault? No. Was it her dad's fault? No.
In her pain and confusion, she doesn't point her finger at her dad and ask, "Why did you let this happen?" She understands that her dad loves her, that he wants to help her, that he wants to bring good into that situation. It's the same with us and God. Things happen to us that aren't our fault, and they aren't God's fault. We can either push God away and get angry at him, or we can let him bring good into our situation, to let him pull us through our greatest struggles. When we really take a step back, really, the good in our world outweighs the bad. Have you ever asked, why do good things happen? Like when you fall in love, or when a baby's born, or when you laugh so much you end up crying. You see that epic sunrise, or taste an amazing meal, or when you see someone's face in that powerful act of kindness. How can God not exist when there's so much good in our world? Iva, kif jista' jkun Alla ma jeżistix meta għaw daqstant affarijiet sbieħ. Imma dawk ma napprezzawhomx. Imma meta jġrilna xi ħaġa, għala, kieku hemm Alla jippermetti dan kollu. Iva jippermetti l-affarijiet, ħafna jippermetti, min hemm nissaħħu l-fidi tagħna, mhux meta l-affarijiet għaddejjin sew, ara meta l-affarijiet għaddejjin koroħ. Jew waħlu fih, jew nkella nduru lejh. Malla mhux għażejjed u għannieqes. Mela, ħankompli naqra fuq il-maħfra. Mela kif spjegajtilkom fil-programm ta' qabel. Xi tfisser meta aħna naħfru lil xi ħadd ieħor. Jekk xi ħadd jgħidlek jiena l dak ma naħfirlux il min jagħmilli ħsara. Mela ħanġiba fuqi. Mela hemm xi ħadd tagħmilli ħsara u ħsara kbira li weġġani sew. Mela jiena ma rridx naħfirlu. Jiena id-den inkun qed nagħmlu lili u mhux lilu. Għax inbilli jiena ma naħfirlux lil dan l-individwu. Jiena li sa jiġrili u ħanibqa' nkun indannata, dejjem naħseb fih u kif sampattijielu. Ġesu fuq is-salib mhux hekk għamel. Ġesu fuq is-salib id-dnub tiegħi l-ewwel wieħed salbu. Imma x'qal fuq is-salib? Aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ħaffrinna, allura għal aħna maħniex kapaċi li naħfru. Issa xi tfisser meta naħfel lil xi ħadd jiena. Li jfisseru li dak inbilli jien ħfirtlu ma jfissirx li d-dnub tiegħu inħafer. Għax l-ebda bniedem ma jista' jaħfer id-dnubiet. Dak li għamilli ħsara irid idur lejn Alla u jitolbu maħfra. Bekk tiegħu jista' jinħafirlu. Mela meta aħna naħfru ikun għall-ġid tagħna stess. Issa, smajt ukoll anke fi programmi li kont fil-bidu niftakar l-programm li xandart dwar il-kelma tal-Alla, programm ta' talk show, kien fuq il-maħfra. Sa kien hemm min għajjarni u anke ċemplu li ntbela, aħna boloħ. Għad-dinja min jemmen fil-kelma tal-Alla aħna boloħ. Għax min hu dak, għax biex ngħidilkom kollox, il-preżentatur kien qalli, jekk xi ħadd joqtollok it-tifla tiegħek, jew jirrejpjaw joqtollok it-tifla tiegħek u qattaħħa biċċiet, taħfillu. U jien qedlu iva. Il-niftakar l-udjenza għamet u kulħadd jajjarni. Mela, il-biċċa hi, ara I rebuke it in the name of Jesus, tala marrix li jiġrila hekk u taħsbux li kieku jiena ma jkollix rabja u Alla ħares ma jkollix ir-rabja għax kieku nissejjaħ robot jien. Imma ma jfissirx li ma naħfirx għax jekk ma naħfirx id-dnubiet tiegħi mhumiex se jinħafru
u jiena mħabba dak ħammur l-infern. As simple as that. Issa ma jfissirx li għax jiena ħfirtlu id-dnub tiegħu inħafer. Issa kieku jiena ma naħfirlux u idur lejn Alla tiegħu sa jinħafer għalkemm irid imur il-ħabs jekk jinqabad dan minnu irrid ibagħat il-konsegwenzi. Id-dnub dak li jġib imbagħtu l-konsegwenzi. Għalhekk qegħdin hemm il-mandamenti biex ma nbagħtux aħna. Id-dnub jinħafer. Issa, kif jinħafer? Le, mhux veru li tmur tqerr. Imkien ma teżisti li tmur tqerr għand xi ħadd bniedem għax hemm miktub il-qassisin m'għandhomx is-seta li jaħfru dnubiet. L-ewwel nett Ġesu wkoll fuq hekk qabdu miegħu għax kien jaħfer id-dnubiet għax qalu l-Fariżej u s-Siduċej li għamel lilu nnifsu Alla. Imma veru huwa Alla. Ġie bħala bniedem imma huwa Alla bekk kellu s-seta li jaħfer id-dnubiet. Jiġifieri aħna l-bnedmin m'għandniex is-seta li naħfru dnubiet li naħfru l-xulxin iva. Imma l-ġittana u iktar ma naħfru aktar ħajkonna paċi ġo qalbna. Issa, il-qrar beda xi l-1500 ma nafxiex minn xi jisqof li qal biex ġiet inventata insomma mill-bniedem. Inqerru rridu nistqarru dnubietna kif għallimna Ġesu fil-missierna, mhux hemm biss ta' hemm miktub. Induru lejn il-missier, ngħidulu missier aħfrinna dnubietna f'isem Ġesu, ammen. Issa dak id-dnub minn dak il-ħin ikun inħafer u jġibna bojot iktar mis-silġ, imma l-konsegwenzi xorta ħambatuhom. Ta' dak li nkunu għamilna. Jekk jien weġġajt il xi ħadd, ikun weġġajtu u dan ħajkun iħoss. U ma nafx hekk sa jafdani iktar, ma nafx hekk ma jkunx irid jaf bija iktar. U jien ikun weġġajt il xi ħadd ieħor. Issa jekk jiena mmur nitolbu l dan il-bniedem lil min weġġajt, nitolbu maħfra, u ma jkunx irid jaħfirli dik biċċa tiegħu. M'għandix naqsam jien. Imma jiena li jkollix naqsam ma' Alla. Nispera li fimtuni, issa. Meta di niftakar jiena fil-bidu. Għax hemm miktub li qal Ġesu, mela ħanejdilkom għaw bħalissa sa naqra minn Mattew 18, vers 18. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Mela dik mhux lill-apostli biss qala lid-dixxipli jekk taqraw mill-bidu kapitlu, Mattew kapitlu 18. Hemm miktub lid-dixxipli qala u d-dixxipli min huma? Id-dixxipli huma nisa u irġiel li jimxu wara Kristu. Li jemnu fih. Li jemnu dak li jgħidilhom hu. U mhux li jgħid il-bniedem, dawk huma d-dixxipli tiegħu. Nisa ħanarġa' ngħid u rġiel. Issa dik xi tfisser. Minn vers 15 jispjega ċara u tonda Ġesu. Ħanaqraħilkom. Jekk ħuk jaqaf xi dnub, mur sibu waħdu u idbu. Jekk jisma' minnek, tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, issa ħuk il-għal qed jgħid il-ħuk, għax di bejn il-dixxipli, bejn l-aħwa fi Kristu. Dik hija ħuk. Issa, jekk jisma' minnek, tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, ara sa jgħidlek, erġa' mur uħu miegħek wieħed jew tnejn oħra biex kull ma jingħad jissaħħaħ fil-kelma ta' żewġ xhieda jew tlieta biex inti tgħidlu ħidkom pli sejjerek. Ja ħasra qiegħed bagħad issa jkun hemm il-konsegwenzi. Forsi ma rridx jisma' dan, allura nieħu xi ħadd ieħor biex nagħmlulu iktar kuraġġ għax dik hija l-Knisja ta' Kristu biex dak li jkun ma nħalluhx iktar ibati jew iktar fid-dnub għax id-dnub hemm il-konsegwenzi tiegħu. Mela,
Issa biex kull ma issa. Jekk ma jismax, erġa' mur hu miegħek wieħed jew tnejn oħra biex kull ma jingħad jissaħħaħ fil-kelma ta' żewġ xhieda jew tlieta. Jekk imbagħad anqas minnhom ma jkun irid jisma', murejt lill-Knisja. Mela mhux taħbilu dnubu da qed jgħid. Murejt il-Knisja. Mela jekk ikun hemm xi serial killer dan. Skont kif jgħidulna jekk dak li tmur ma tistax tgħidu. Imma dan għandek tikxfu hekk għandu jkun ħalli ma jibqa' sejjer hekk dan ikun hemm aktar nies fil-periklu. Ara x'differenza hemm, araw x'differenza hemm. Għalhekk iftħu l-kelma ta' Alla. Ħalli tkunu tafu l-verità, u l-verità hi biss Kristu. Mela, murejt lill-Knisja. U jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu b'wieħed pagan u pubblikan. Mela jekxfu ħalli dan tittejt lin-nies x'inhu għax qed jagħmel ħsara l ħadd ieħor. Tarawx differenza, u mbagħad qala di ħanerġa' nirrepetilkom, tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom ukoll li jekk tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missieri li hu fis-smawiet jagħtihilkom. Għax fejn tnejn jew tlieta jkunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofskom mhux jien taf li sjembrikat. Ġesu, permezz tal-Ispirtu Santu. Naddu għar-riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Naddu għat-tieni parti, is-soltu f'din it-tieni parti kolli mistieden. Imma il-mistieden ma setax ikun magħna u għedt mela hekk kellu jkun. Għax jekk ħanistieden kull darba lil xi ħadd it-testimonjanza tiegħi ta' kif ġejt għand il-mulej misa sirqat. U jiena rrid inxandar ukoll x'għamel miegħi il-mulej. Ħanejt naqra s-sur direttur biex jitfa' naqra il-mużika li preparajtlu. U nirringrazzjah tal-paċenzja li jieħu bija. Stenna naqra sur direttur ħansib naqra s-salm, għax dan is-salm għandu x'jaqsam ħafna miegħi. Salm 23. Ir-raj u s-sitt tiegħi xejn ma jonqosni. Dan nista' ngħid ilu jkellimni bih il-mulej minn kont żgħira. Il-għala, għax l-ewwel niftakar qarit waqt l-iskola kienu qabduni biex naqra kien dan. L-ewwel solo li tawni għax kont fil-koru kol tal-iskola fuq ir-Rediffusion kien dan u baqa ikellimni bih. Sakemm ġejt imwilda mill-ġdid qatt ma fimtu eżatt. Ħanaqraħulkom. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jinqosni. F'merat kollha ħdura iqedni. Ħdejn l-ilma fejn istriħ jaħodni. Hemm jrejjaqni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'witt mudlam ma nibżax mill-ħsara għax int miegħi vera ta'. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni għax hu isaħħaħni iktar. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli.
miegħi iva jimxu tjieba l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj, jew sakemm indum ħajja. Xi ġmiel, xi ġmiel, xi ġmiel. Oh, din hija pożittività. Kull min għandu l-Alla miegħu m'għandux min xi jibża. Jien kieku m'għandix il-Alla miegħi, kieku minix qed nagħmel dal-programm. Kieku ili li tlaqt. Jiena daqs 14 sena ilu kont suicidal. Għalkemm jiena meta kont immur nisma' l-qudies, għalkemm kont immur hemmhekk nemmen għax jiena imrawma fil-biża' t'Alla, qed tinsemmi din għax fl-intervista li għamilli permezz tat-telefonata waqt il-programm tiegħu il-boss tal-F Living Karl Bonaci għalli m'għandniex ngħidu l-istess għax qabel kienu jbeżżawhom lin-nies għax jekk tagħmel xi ħaġa ħażina tmur l-infern. Tagħmel xi ħaġa ħażina hemm il-maħfra permezz ta' Kristu. Imma jekk ma nitolbuhx maħfra iva hemm l-infern. Alla kien għadu u jibqa' l-istess dak li hawn miktub. Kollu huwa l-verità. Dak li hawn miktub imma mhux jgħid il-bniedem. Kont inħoss li hemm xi ħaġa nieqsa. Jien bħala kantanta li tani don għalija mill-isbaħ il-mulej li inkanta u nferraħ il-ħaddieħor permezz tal-kant tiegħi. Għala jien m'għandix inkanta wkoll il-mulej. Niftakar ġieli kont inkanta l hekk mill-qalb u anke nies kont narhom iħarsu lejja bl-ikra. Ma nafx, imma minn dejjem rid din xi ħaġa kbira ġo fija li jien irrid infaħru. Imma ma kontx naf kif, jinsni kont inħossni hekk ristretta. Kont inħoss li hemm xi ħaġa mhux kif suppost, imma sa dan it-tant iż-żmien għaddej. U ġej f'sitwazzjoni trauma kera li ġabitni li jiena rrid noqtol lili nnifsi, ma rridx ngħix iktar. Qabditni depression qawwija li anka nimxi mal-ħajt l-isturdamenti. Niftakar kont ċempilt anka tal-appoġġ, kont għaddejja verament tikraħ u mnalla ċempiltilhom ukoll. Għax enuni fis-sitwazzjoni li kont għaddejja u niftakar darba minnhom kien l-erba'. Kull nhar terba' jiena kont immur inkanta ġo hotel ġewwa Kemuna. Waħdi inkanta inkanta u ndoq bl-apparat bl-speakers kbar, issa jiena b'dik id-depression. Dak l-isturdament kif sejra nkanta kien l-erba' kull nhar terba' dak kien filgħodu. U kont qed hemmhekk għand tal-appoġġ niftakar. U filli min is-sejra ħanċempillhom insejt ħaġa imma. Xi ġimgħa qabel għax dan kollox sar bil-ħaq, ġimgħa qabel. Ġimgħa qabel dil-ħaġa li qed ngħidilkom li kien l-erba', kont rajt fuq it-television film kien kommerċjali. U qed nara daw is-suwed, nies suwed, ma jimpurtax tgħidulhom sew minnu iswed, minnu abjad, minnu ir-raġel tat-tifla huwa kannella skur. U ma jiddejjaqx. Ninsejħulhom hekk, mhux dik hija l-verità. Whatever. Niftakar rajt din il-knisja kollha mimlija suwed, kien hemm pastors li sa dak iż-żmien ma kontx naf li jsejjaħ pastor. U din daw is-suwed kulħadd ifaħħar lil mulej. Sa jien kont dak iż-żmien fid-depression, okay? Dak iż-żmien meta jiena ma rridx ngħix aktar, irrid immut. Nifhem min għaddej minn depression li la tara lil uliedek xejn tkun trid teħles, ma tkunx tiflaħ il-qalb la norqod immur inkanta, irrid inferraħ in-nies kienet vera diffiċli għalija. Min ġewwa rrid nikbi, minn barra rrid nitħaq għax aħna l-entertainers. The show must go on, imma niftakarni ma nafx vera l-mulej kien miegħi. Ma nafx kif kont nasal minn wara l-hotel, sien lejn id-dar għax dejjem nikbi li l-qas kont nista' nara nsuq.
Ara l-mulej u dak iż-żmien Rosario u fuq Pio u Patri Pio kont nemmen u affarijiet minn dawn li daw fil-Bibja ma jeżistux. Insomma, whatever, imma dak il-ħin kont niprofa nsib naf li jien nasal fiex ħin nasal ma s-satejta fil-ħodu. Kont inqum u ma nistax norqot, ma nistax norqot. Mamma mija, depression fiex. Naf, qed ngħidilkom min jgħaddi minn depression naf xiġifieri. La norqot, la nikol, la nixrob inqas f'daqqa. Ma kelli bżonn nagħmel dieta, malaj ġiet id-dieta. Kont qed nispiċċa jien. Mela, kont wasalt fejn qedtilkom li jiena rajt dan il-filmat. U qed nara l daw in-nies ifaħru l-mulej. Għajjat malaj l-tifla tiegħi Iżadora qedtilha. Ejjej jara malaj, qedtilek irrid nagħmel jien, issa jiena dejja bid-depression, irrid immut, imma qed jiena hekk irrid nagħmel, infaħħar il-mulej hekk. Meta inti l-mulej li kun ilu jiġru warajk u jiena kont in-naġa l-mitlufa, anke kont qalbi tajba, għax ħadd mu tajjeb, ħadd li f'Ġesu bħala bniedem, ħadd. Hekk tgħid il-kelma talla. Jiena kif għajjat it-tifla, qedtilek irrid nagħmel. Ġara, jien dak il-ħin ftaħt qalbi l-mulej mingħajr ma naf. Dak li rridu nagħmlu, li niftħulu qalbna. Mela x'ġara da kollox hekk ta' f'ġimgħa. It-tifla nserta deret fuq. Kienet ma' Voices, ma importax insemmi Voices għax kien choir verament mill-isbaħ dawn u kienet waħda mis-solisti u deret fuq it-television dik il-ġimgħa wkoll. Mela f'dik il-ġimgħa wkoll kienet ġejja mix-xogħol fuq tal-linja. U ltaqat ma' waħda sewda Niġerjana u għarfita li rata tkanta. Dan kollox qed ngħidilkom ara l-mulej meta tiftaħlu qalbek u tkun trid li tkun tiegħu isiblek it-triq. Għalhekk huwa triq. Mela di għarfita u mill-ewwel ta' tal-Vanġelu għax min jitwielet mill-ġdid ma tistax inti ma l-Ispirtu Santu iqanqlek biex tgħid il-ħaddieħor. Biex ħaddieħor iħoss dak il-ferħ li tħoss int. Dejn, mindu kienet żgħira bħali li s-Suwed għandha hekk soft spot magħhom, għamlet ħbib mill-ewwel dan fuq tal-linja hekk, xlumpum. U din it-tifla ġiet tgħidli li ntaqgħet ma' waħda u qalt li mamma, qalt li din, qalt li tmur knisja bħalma rajt inti fuq it-television. Din, qed ngħid dak kollox f'ġimgħa. Ġiet sa anki għandi u biex nibdew morru hemmhekk li kienet l-imsida, dil-knisja m'għadix teżistax il-pastor, mhux għax m'għadix teżisti tal-knisja, di fejn konna mmorru. Għax il-pastor kien Niġerjan u mbagħad kellu il-mulej batu l-Kanada, jien qed ngħidilkom naqra hekk ta' fuq malajja, għax malajja għaddi l-ħin, ma din hija importanti ħafna. Mela wasalna f'dan il-punt li jiena u t-tifla tiegħi għandna mmorru il-ħadd ġodin il-knisja, ġodin il-komunità. Mela, il-ħadd għandna mmorru hemm u l-erba' ġrat edan tal-appoġġ jiena din id-depression. U filli jiena din id-depression u sa ngħid tal-hotel li min issejjer hemmhekk għax jiena ma niflaħx, immur, laqas kelli aptit. U daw ġabuli sanki tabib dak iż-żmien kienu għadhom mhux l-isptar il-ġdid, Star St. Luke's. Ġabuli minn hemmhekk u ċertifikani biex immur jiena l-Mount Carmel. Ġifieri araw kemm jiena kont gravi. Dak il-ħin jien qedlu jien min sejra mkien, jien sejra nkanta għax jien nhar il-ħadd sejra ġo dik il-knisja u jiena Ġesu ħajfejjaqni. Hekk dan il-kliem, hekk filli hekk u filli hekk. Niftakar dik tal-appoġġ għalt li ma tieħu l-kura u hekk qedtilha le, rrid immur. Sa dan it-tant jiena bid-depression nimxi mal-ħajd għax storduta bid-depression. Ħadu li tfal u kelli tfal miegħi inkun ta' periklu jekk jiena ħansuq. Fis-sens ħadu li tfal ċemplu lil xi ħadd qedtilhom li min għandhom iċemplu għand min għandhom imorru. U jiena
mort inkanta bil-ferri, bl-apparat, jina u sejra bil-dajsa, mux bil-vapur, bil-dajsa. Ftaqqa waħda jimdejt nara x-xemx, bdejt nara l-bahar, bdejt nara l-ġmil il-kreazzjoni tal-mulej. Kantajt, kulħadd jisfen, u jiena fiqt. Ma ħadd l-ebda pillola, imma jiena emmint, dak il-kien, ġifri kont għadni laqas mort il-knisja. Dak il-ħin fejjaqni il-mulej, għax il-mulej qiegħed kullimkien. U jfejqek kullimkien tkun fej tkun. Meta jint turriħ li inti trid issir tiegħu, daqshekk, jagħmlek daqshekk, isibek u jagħmlek tiegħu bħal prodigal son, bħal xejdulu dak, liben il-ħali. Jilqak. Tkun maħmuġa kif tkun maħmuġa mhux ħmiġdan, ħmiġ spiritwali. Dak kien ġejja minn dik l-għalqa mal-ħnieżer, ma qallux mur iħu xawer l-ewwel. Imma mhux tal-li tefalu l-mantell, libsu ċurkett u għamel festa. U jiena nemmen li dak il-ħin kien hemm festa ġewwa s-sema. Għax jiena fiqt u minn dak il-ħin sir tiegħu. Xi ġmielux. Issa, għara tasbu li l-affarijiet jibdew sejrin sew, mela jien għadni kif ħriġt. Ħriġt mid-depression u morna hemmhekk l-ewwel darba. Imma ħajkolkom tkomplu tisimgħu it-testimonjanza wara r-riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. Mela nilqawkom għat-tielet parti u malajja għaddi tal-ħin għax hemm ħafna xi tgħid. Imma naħseb jiena daw il-programmi kollha kieku nagħmel it-testimonjanza tiegħi biss, laqas ukoll ma jservu għax tant tagħmel miegħi il-mulej. U għadu jagħmel miegħi sissa li hemm wisq. U jalla li intom tapprezzaw anke kull nifs li qegħdin tieħdu bħalissa. U fidejh in-nifs tagħna ta' apprezzaw li tkunu qomtu fil-ħodu, ftaħtu għajnejkom għax ħadd ieħor ikun miet, mhux kulħadd ikollu din ix-xorti u din il-barka li naraw jum ieħor, x'filli hawn u filli hemm. U ġieli ma jkollna xejn ta' u ma nqomux l-għada fil-ħodu. Għalhekk irridu naħfru ħanarġa' mmur u naħfru dak il-ħin għax jekk jien immut dakinhar ikun too late. Għax tiegħi ma kunux inħafru tal-li jiena ma ħfirx. Insomma, ħankomplu naqra bl-istorja tiegħi. Għax ta' ikun hemm xi tgħid. Mela, qabel xejn nixtieq ngħidilkom xi tfisser titwilet mill-ġdid. Jekk tiftħu it-tieni ittra lil Korintin, kapitlu 5. Min vers 11. Mela, tini itra l-Korintin, kapitlu 5, minn vers 11. Aħna li nafu xieġifir il-biza tal-mulej, smajtuha? Kieku ma jkonniex biza, kieku ma jkonniex fis-sens biza, mux ma, imma kieku ma jkonniex din il-biza tal-mulej, mill-mulej, kieku ma ndurux lejn il-missier u nitolbuh maħfra, kieku ma natux kas. U nibqgħu nħallu l-affarijiet għaddejjin u jikbru u tant jikbru li d-dnub jibda jsir ħaġa ta' kuljum u I don't care. Jibda jsir. Qisu l-verità tagħna f'ħajjitna, l-verità mhux Kristu ta' min-naħa l-oħra mbagħad. Għax hekk iridna x-xitan. Mela, nipperswadu lil bnedmin għal-magħna, smajtu dak li qed nagħmel jien permezz ta' dal-programmi, mhux tal-programmi biss, anke fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Alla jafna
Amen. Nittama li l-kuxjenza tagħkom tafna wkoll. Maħniex nerġgħu nirrikmandaw ruħna lilkom, imma qegħdin nagħtukom raġun. Tiftaħru bina. Biex ġifieri tikbrinna rasna ta'. Biex ikolkom xi twieġbu lil dawk li kollhom ftaħir fil-wiċċ minn barra. Imma mhux mill-qalb. Smajtuha? Issa, jekk aħna boloħ għad-dinja aħna boloħ għal-Alla jekk aħna f'sensina. Aħna f'sensina għalikom. L-imħabba ta' Kristu iġġelna naħsbu dan li wieħed miet għal kulħadd. Mela kulħadd miet. Tafu għaliex aħna permess imħabba ta' dnub, immutu bih dak. Imma Ġesu bis-saħħa ta' Kristu aħna irxoxtajna. Meta mal-mamudija dak li tfisser, barra li tfisser tifħir lil mulej li aħna nkunu mitna u rxoxtajna fi Kristu. Mela kulħadd miet. U miet għal kulħadd biex dawk li jgħixu ma jgħixux għalihom infushom, imma għal dak li miet u rxoxta għalihom. Amen. Għalhekk aħna ma narfu lil ħadd skont il-ġisem. Jekk arafna lil Kristu skont il-ġisem, issa ma narfux aktar hekk. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isimgħu għadin, issir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda. U daħal il-ġdid, tisimgħu xi ġmiel, kollox ġej minn Alla li ħabbibna miegħu innifsu permezz ta' Kristu, ġifieri kollox minn Kristu. Bla Kristu ma nistgħu nagħmlu xejn. U tagħna l-Ministeru ta' din il-ħbiberija tal-bnedmin ma' Alla, xi ġmiel. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu bla ma qatt iżomm il-kont ta' dnubietom. Daqshekk il-passat telaq. Xi ġmiel, nibda nintela bil-ferħ jiena, ħafna ferħ. Mela, qatt iżomm il-kont eħem. U fdanna l-Ministeru ta' din il-ħbiberija. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu, smajtuha? Kif kif semmejtilkom ukoll fil-bidu tal-programm. Bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub ġifier Kristu. Kristu għax kien perfett, ma għamel l-ebda dnub. Alla għamlu dnub għalina. Smajtu xi ġmiel. Sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. Iktar minn hekk xi tridu. Ma nafx jiena, jien għandi dan kollu. Ħantikom xi ħaġa oħra. Li naħseb sa taħsatkom naqra, di qiegħda minn għalija fl-ewwel ittra ta' Pietru. Ħanara ta' nsiba. Naddaf mirħmiet, hawnni. Mela, l-ewwel ittra ta' Pietru, kapitlu 2. Aħna x'insiru meta nitwildu mill-ġdid. Minn vers 9. Imma intom ġens maħtur, araw xi ġmiel ta' ġej. Saċerdozju reali, jien qassis, saċerdot. Saċerdot xi tfisser? Qassis xi tfisser? Li jien ninterġedi għal ħaddieħor. Meta per każu xi ħadd pereżempju, xi ħadd jgħidli Felicien please itlob għalija u jien nitlob il-missier f'isem Ġesu għal dak li talabni biex ninterċedu għalihom. Aħna l-qaddisin ħajjin. Il-mejtin li hemm fil-ġenna m'hemmx kuntatt. Jekk aħna ħanikkomunikaw mal-mejtin ifisser witchcraft. Tafu daqshekk din hija bomba, Bomba mhux bomba meta jgħid il-lami bomba ta' xi ħaġa fil-pożittiv ta' fin-negattiv.
dak ma jisimgħunix, mietu. Ir-ruħ tagħhom jew tal-qaddisin sintendi qegħdin il-ġenna, maħna ma nafux minn hemm hemmhekk. Il-ħaj huwa biss Kristu. U li tela bir-ruħu bil-ġisem u biss. U bil-ġisem glorjuż tela. Għax lebda ġisem, dal-ġisem ma jistax jirret is-saltnata għax dal-ġisem tħassar maħabba dnub. Aħna meta nerġgħu nirxu xtaw issa, ħajkonna ġisem glorjuż mhux b'dan. Kif meta rxox ta' Ġesu? Wara dawk it-3 ijiem. Bek marfuħx għax kien mimli dija. Mela għalli nkompli. Nazzjon qaddis, poplu li Alla kiseb għalih biex ixandru t-tifħir ta' dak li sejħilhom midlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Intom li darba ma kontux poplu, issa sirtu l-poplu ta' Alla. Intom li darba ma kontux issibu ħniena, issa sibtu l-ħniena, il-ħniena tiegħu. Ħanerġa' ngħidilkom xi tridu aktar minn hekk. Ma nafx jien, għax jien dan li qawwini, din hija t-tama tiegħi. Din li nissaħħaħni f'kull ħaġa li tiġri f'ħajti. Mela, ħankompli t-testimonjanza, mela jiena wasalt, mela mort hemmhekk il-ħadd. U kien ikun hemm għax kienet tibda mid-9:30, kien ikollna Bible Studies u mbagħad is-service. U dakinhar ħadd l-ewwel qatajjena fis-sens l-ewwel tkun imdorrija mod. U mbagħad tisma' xtejlek il-kelma tinħasad l-ewwel ħasda. Jiena kont Kattolika, kont nemmen dak li nisma' u qatt ma kont niċċekkja. Kelma Alla tgħidlek fl-ewwel ittra lil Timotju, kapitlu 2, versi 5 u 6. Li wieħed huwa Alla u wieħed huwa medjatur bejn Alla u l-bniedem. Mela wieħed hemm li waslinna it-talba. Alla biss jista' jkun kullimkien fl-istess ħin. Issa jien ħan nisqara hawnhekk dan il-programm huwa il-verità. U il-verità rrid ngħid, mhux sa noqgħod nibża, noqgħod ngħid l-affarijiet. Tistgħu tarawni kera, u arawni kera kemm trid. Jiena l-aqwa kif nidher quddiem Alla. Hemmhekk ħadd l-ewwel ħasda tiegħi meta sirt naf li lil Marija Ġesu, il-Kattoliċi ituha ħafna titli. Madonna tajek, Madonna tajek, Madonna tajek, ma tismax it-talb tagħna. Vera ma tismax it-talb tagħna għaliex hi mhijiex Alla. Ma tistax tkun kullimkien fl-istess ħin. Issa ħanejdilkom ħanejd kollox. Mindu kont żgħira tant kont iffissata fuq il-Madonna jien speċjalment tal-Grazzja jien ma' ħażabbar. Sa 40 sena, sa kemm kelli 40 sena, jien għadni nistenna l-istatwa tal-Madonna tkellimni. Daqshekk kont iffissata jien. U kont ngħira għal dawk li qed ikantaw l-Ave Marija u mhux jien, għax jien irrid inkantala. Kont nikdeb meta kont żgħira li tidhirli. Daqshekk iffissata kont. Kont ngħid il-ħbieb tiegħi dderrit lill-Madonna, daqshekk hekk kont imrawma jien u immaġinawni jiena. Jgħiduli li dik ma tismanix. Kellhom raġun. Għax Ġesu fi Ġwanni 14 u qal jien sejjer u ħani batilkom lil min? Lill-Ispirtu Santu. Ma semma lil ħadd iktar. L-apostli imma daw għadhom ħajjin biex jgħalmu lill-oħrajn kif semmejtilkom ukoll id-doni li jtina Kristu biex imbagħad inwaslulu l-kelma. Aħna ħajjin. U kemm il-darba qalu li per każu imma waqt iċ-ċena, mhux waqt iċ-ċena, waqt il-reception tat-tieġ, hi qaltlu biex jagħmel imma hi hemmhekk dak iż-żmien kienet għadha ħajja. Il-mejtin m'hemmx komunikazzjoni magħhom. U ma tistax tisma' t-talb tagħna ta' kulħadd għax mhijiex Alla. U ma tettilhom jiena imma
dik li tider, ara jiena kont ukoll fuq tal-ordis u hekk u nixtieq li nkun bħalhom bħal ċaċinta u dawk li tidrilhom il-Madonna. Tafux qaluli? Anka x-xitan jista' jidher f'anġlu tad-dawl. U noqogħdu attenti, tinsewx li fejder dan, minix qed ngħidilkom li ma jidher ħadd, dejjem qalet din biex tagħmlu statwa. Meta qal Alla li tagħmel l-idoli, li tagħmel xi ħaġa li hija magħmula mill-bniedem, għalih tfisser li inti tobodu. Ix-xitan dak li tagħmel, dak li jagħmel, ix-xitan l-ewwel jimlik, ix-xitan jaf il-kelma ta' Alla mill-bidu sal-aħħar ta' dak Luċifru kien, dak kien l-ikbar anġlu, dak kellu l-ikbar offisem, dak kien imexxi l-worship, kien imexxi it-tifħir Alla mal-anġli kollha, kien il-kap tagħhom, imma rrid jilħaq Alla. Immissa bli ġralu, irrid jaqarraq bejna. Aħna li nemnu u l-għadu tagħna mhux in-nies li jagħmlu n-naħsara, għax dawk kien qiegħda bihom. U l-għadu tagħna magħna hija taqbida, imma aktar imma dak li għandi jiena ġew fija li huwa l-Ispirtu Santu aqwa minnu. Bekk jirnexxilna nirbħu, ma tkunx faċli għax aħna bnadmin u maħniex perfetti. Imma immaġinawni jiena smajtek dakinhar il-ħadd wara d-depression. Dik id-depression, mbagħad jien iddeċidejt li jien jew nemmen il-Alla, jew nemmen lill-bniedem. U ddeċidejt li nemmen il-Alla. Kienet bomba likom din ukoll, imma jiena ma nistax ma ngħidilkomx għax dan il-programm huwa l-verità, issa jgħidu li tridu, imma din hija l-verità u din rrid tinwassalilkom. Mbagħad it-taqbida jien mal-għadu tiegħi. Għaġ-ġimgħa wara, dik il-ġimgħa li mort hemmhekk ġo dik il-knisa, l-apparat tiegħi insteraq kollu mill-karozza. Imma minn dakinhar jiena li mort sal-ġurnata tal-lum ġraw li ħafna affarijiet għar ta' ngħidilkom. Minn dak li kont għaddejja li jiena wasluni biex rrid neqret li l-nifsi rrid timmut. Imma minn dakinhar li tajt ħajti lil Kristu jiena dejjem irbaħt kull ħaġa li għaddejt minnha. U jalla tirbħu għandhom ukoll. Riklami. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Nilqawkom issa l-aħħar parti. Eżis telespettaturi forsi jenna, forsi bħalissa tinsabu rrabjati għalija. Whatever, jien jew sanejt il-verità, flebda ħaġa, flebda skrittura m'hemm imkien li għandna nduru ħlief lejn il-Missier f'isem Kristu. Imkien m'hemm. Mela, ħanaqralkom ukoll sibu Mark. L-Evanġelju ta' Mark 16, din nibqa' niftakara għax ħafifa ħafna. Nixtieq naqraħilkom din u ngħidilkom dak li jgħidilkom Ġesu. Tilqa' ħafna affarijiet oħra. Mela Mark 16. Min jemmen u jitammet isalva. Mela l-ewwel iridu nemnu. Ħanarġa' nirrepetiha din minn għalijiet ta' fl-ewwel programm. Babies ma jistawx jemnu. Mela l-ewwel iridu nikbru lil babies nippreżentawhom lil Alla
Nuruhom il-kelma talla, mbagħad hija deċiżjoni tagħhom jekk iridux jagħtu ħajjithom lil mulej jew le. Mhijiex deċiżjoni tal-ġenituri, li tkun xi ħaġa personali. Għax Alla relazzjoni li jrid. Mela, min jemmen, mela l-ewwel temmen u jitgħammet isalva. Mela, isalva. M'hemmx purkatorju, rridu ngħaddu minn ħaġa oħra. Jekk hemm il-purkatorju jiġi mela lil Ġesu, mhux qed jgħid il-verità fuq is-salib għax Ġesu qal kollox mitmum, is-sagrifiċċju sar. Tasek. Il-portiera ċartet. Infetaħ il-bib għalina biex ngħixu għal dejjem għall-eternità miegħu. Jekk irridu, hija għażla tiegħek ta' hija għażla tiegħi. Jekk irridux nilqawh u naċċettaħ bħala Sit u Salvatur tagħna. Iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. Straight forward qiegħda. Mela min ma jemminx imur l-infern. Ma nistax ngħidilkom oħra, ma nistax noqgħod indur jien mal-lewża. Kelma tal-Alla hija dritta, se trid temmina, jekk ma trix ma temminix. Issa raw xi ġmiel. U dawn huma s-sinjali li jisibħu lil dawk li jemnu, mela min jemmen ara x'għandna. Fismi mela fisem Ġesu, ġifieri da li jien nista' nagħmel fisem Ġesu għax hu jgħix fija bil-qawwa tiegħu, mhux bil-qawwa ta' Filisjen Brinkat. Dal-programm mhix qed nagħmlu biex tgħidu Filisjen jekk kemm jekk u kemm jekk u kemm jekk. Dal-programm biex inwasslilkom il-kelma tal-Alla. Meta tiltaqgħu ma' Ġesu, meta tmutu, mhux se joqgħod jistaqsikom Filisjen Brinkat x'għamlet. All right, sa jara x'għamiltu intom. Ġifieri toqgħodux tittilfu l-ħin u toqgħodu taħsbu Filisjen għax tagħmel hekk u tagħmel hekk u tagħmel jew ħadd ieħor. Ġesu qalilna, imxu warajja, laqqas wara l-Knisja ma qal mhux veru, għax il-Knisja hija aħna u aħna niżbaljaw. U l-perfett nimxu warajh. Sambat niżbaljaw u kif diġà għattilkom fil-bidu tal-programm, nitolbuh maħfra. Biss dejjem ikun hemm il-konsegwenzi. Mela araw xi ġmiel. U dawn huma sinjali li jsibħu lil dawk li jemnu fismi, ġifieri fisem Ġesu, mhux fisem Filisjen Brinkat. Ikeċċu xjaten. Mela mhux jabdigan il-Papa biex ikolli s-seta jien biex ikeċċi xjaten. Fisem Ġesu. Ix-xitan jibża mill-isem tiegħu ta' Ġesu Kristu, mhux mill-ilma, mhux mis-salib, mhux xi ħaġa li hija magħmula mill-bniedem. Mill-isem għax tant għandu qawwa l-isem ta' Kristu. U ħanejdilkom għandu qawwa ta' immensa. Mela, jien nista' nkeċċi xjaten f'ismu imma. Nitkellem bil-sna ġodda. Waqt inkun qed inkantaw mimlija spiritu hemm waqt il-worship. Ma nafx inkun qiegħda ngħid, naf li dak il-ħin qalbi tibda tħabbat. Wiċċi sufta, wiċċi nħossu diela sal aħna n-nisa, ma tantx ikun nasu. Ma nafx nibda nħoss, naf li dak il-ħin l-Ispirtu Santu ta' ġofija jkun qiegħed jikkomunika mal-missiera raw xi ġmiel minn ġofija. U dan li jrid itina l-mulejta. Jien, min jien. Imma ra kemm iħobbna Alla, xi jrid jagħmel. Mina. Iħobbna wis relazzjoni li jrid. Kellmuh kif jien qed inkellem lilkom, hekk mhux bir-repetizzjonijiet. Anzi ma jridhomx ir-repetizzjonijiet għax dawk paganiżmu jgħid. Inkellmuh hekk, anke kif ikunu mdejqin u nkunu rrabjati, kellmuh David das kemm kien jgħidu affarijiet. Aqraw is-salmi xi ġmiel. Mela, nitkellmu bil-sna ġodda. Jaqbdu sfiq bidejhom, tiegħek dik kemm il-darba tefawili fuq Facebook muraqbad serb. Skużi, jiġri xi ħaġa, ma mhux jiena nitfali lil nifsi mur naqbad serb ta' hekk. Jiġifieri, le, aħna nkunu protetti.
Imma mhux imur nagħmilha jiena hekk biex nuri ara jien Alla x'jagħmel miegħi. Kif ġralu Pawlu? Pawlu mhux uffiċċju illi fam. U jekk jixorbu xi xorb li ġib il-mewt, ma jagħmilhomx ħsara, ta' mhux jiena sejra naqbad nitfa' l-velenu ta' mur nixorbu. Oh, xi ħadd jagħmilli l-ħsara. Xi ħadd jagħmilli ħsara? Le, ma jagħmillix ħsara. Għax il-qawwa tal-Ispirtu Santu sa jiena ma rridx inkun fid-dnubta. Għax permezz ta' dnub dejjem l-Ispirtu Santu ma jkunx jista' jaħdem fija. Għalhekk irridu nduru lejn il-mulej u nitolbuh maħfra. Issa kemm aħna nkunu qrib tal-mulej, ħanejdilkom jekk taqraw il-kelma tal-Alla jien bis-saħħa ta' dal-programm. Immur il-Bible Studies imma ġieli jkun xogħol u hekk u nitlifa dik ta' darba fil-ġimgħa. Mhux tal-ħadd, għax anke minn hemm niklu meta niltaqgħu mal-Knisja, imma meta qed narġa' ndur dan kollu biex jiena naddih lilkom qed nintela aktar jien bis-saħħa ta' dal-programm. Mela, il-mewt ma jagħmlilkom ħsara, iqedu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. Grazzi mulej. Ħanaddi issa l-kanzunetta li hija miktuba minn waħda minn ħuti Ingliża, kienet tikteb il-poeżiji u għettila għamilli kanzunetta jiena sintent inkomponejta għax daw il-kanzunetti huma kompożizzjonijiet tiegħi adattajta għal din il-mużika u din il-kanzunetta titratta dwar it-tluħ u l-inżul li konna fil-ħajja. Mhix x'ngħaddu, imma fl-aħħar tispiċċa fil-pożittiv. Għaliex fl-aħħar meta aħna mmutu ma jkollna xejn x'nagħmlu ħlief infaħru lil Alla u nkunu hemm nibqgħu ngħixu miegħu għall-eternità. Hawnhekk irridu nbagħtu iva. Nbagħtu, imma bis-saħħa tal-mulejn nirbħu kull salib li jkollna. Isimgħuha. When everything seems to be going wrong, when friends don't see my point of view, it's then, oh Lord, I turn to you. There are times when all my well-laid plans turn to ashes in my hands. When life deals me a bitter blow, then Lord, it is to you I go. Sometimes I'm up and sometimes I'm down. Sometimes I think I'm gonna drown, but you are never far away. You hear me when I try to pray. Sometimes my pride gets in the way, and far from you my feet will stray. But Lord, you won't let go of me, for whom you died on Calvary. I have no energy, and life is closing in on me. But when I feel my faith is weak, my Savior's loving arms I seek. I can put my hand in yours,
and no can famine, sickness, wars, and all that life can throw at me. Your much loved child I'll always be. Sometimes I'm up and sometimes I'm down. Sometimes I think I'm gonna drown, but you are never far away. You hear me when I try to pray. Sometimes my pride gets in the way, and far from you my feet will stray. But Lord, you won't let go of me, for whom you died on Calvary. When I come into your sanctuary, I see things as they ought to be. Lord, bind me to your closer still and help me love you more until the day you call me home to you. Nothing else for me to do except with renewed energy to praise you for eternity. The day you call me home to you, nothing else for me to do except with renewed energy to praise you for eternity. This is all I want to do, to praise you, oh Lord.